Xi qabelkom ħalli Inselmulkom sinjuri il-lejla tajba u nilqawkom għal shooter f'din l-era elettrika ta' vetturi elettriċi. U jekk traw xaġa interessanti ibatunna fuq shooterantdanusan.com. Għajtu kemm bil-Malti tajjeb. Isma, vera qegħdin f'era elettrika għax nistgħu ngħidu uffiċjalment li terz tal-karozzi kollha f'Malta huma elettriċi. Naf, issa nixtiequ nfehmu il-dawk li m'għandhomx karozza elettrika għandkom kull dritt. Però il-parkings fejn tkun tista' tiċċarġa il-karozza elettrika tiegħek tipparkjawx. ħalluhom għal min għandu karozza elettrika. Għax ġelu naqra nisjedaw. Vera. U jien kont wieħed mill-pionieri. Vera, inti kemm ilek? Naħseb inni 7 snin. 7 snin. Ħanajlek vera pionier u inti da beda mal-ewwel bil-kbir, da mhux bil-hybrids. Da full electric, senjuri, Fibni fija tajjeb u fija ħażin. ġieli waqaft bla charge. Ija, darba ġrat li ħalaxa. Fil-fatt minna uffiċjalment għax qabma melta nixtieq nirringrazzja hemm ħanu tal-insurance fit-triq il-wiesa fejn il-lights. Illi bis-saħħa tagħhom wasalt id-dara x'ħallewni nipplakkja għandhom u kieku ma kellix hekk kieku għadni hemm. Grazzi mill-qalb lilhom. Tajjeb, issa il-bicċa xogħol ta' full electric tagħmilek ċertu ansjetà, ġifieri meta tieqaf hekk jew tkun ħadd tieqaf, kif tħossok? Inti minn tista' tifhimni għax inti qiegħed hybrid, aħna l-full electric hija differenti. Isma' nifhmek. Kif tista' tifhimni jekk int hybrid? Insa l-karozza. Jiena inħoss li inti bħala bniedem bil-karozza full electric qisek meta jkollok toilet qawwi u tkun qed titlob illi tasal id-dar, allura dik l-ansjetà li ħatasal naħseb li meta tkun l-aħħar naqra tal-bettri. Tkun il-battri tkun fit-tarf u l-kollox ikun fit-tarf. Veru, tifhimni mela proset. Isma' ma nafx jekk taf xi ma aqta' minn reġa' sab xogħol. Min? Il-Vini! Vini kif int Vini? Hej, min inti tax mhux nafek. Daniel jien. Daniel, għaraftek jien mill-ewwel. Jien seqer ta' mill-ewwel ninduna. Int seqer. Le, ma ħsebtu ma għarax li jien mill-ewwel ninduna. Le, allura isma' fejn sibt xogħol id-darba? Se tajjeb, ta' tagħmel il-pagi tan-nies bħalissa tagħmel il-pagi kollha. Da mhux jifittixtu tal-ġob ta' Daniel, daw ġew fuq huma qalu li ħu paċenzi tħolin ta' x'għandna sitwazzjoni kritika u tħalt. Bżonn xi ħadd li Rasu fuqon, u għax li kienu qabli. waslu lilek. Għalili għazlu. Mela inti qed tagħmel il-pagi. Mela. Payroll mela u x'hekk. Ronald. Rodney. Roll m'għandix naw. Le, payroll hekk jgħidu l-pagi jgħidulhom payroll. Payroll? Jgħidu fittax il-roll. Naf li jgħidulhom hekk ma ħsibni ma għaxlili. Men ta' fl-accounts, ma kontx naf ta' fl-accounts. Għax jien ma kont naf l-accounts bejnietna. Tant ta' qabli ħawdet u għafġet. Allura jena ma nistax immolar minna għaluli. Kif sejjer? Tajjeb, għax inti għandek id-deadline għaw. Tifhem? Sal-aħħar ta' wissu, rridu jkunu ħarġu l-pagi kollha, tifhem? Allura fija naqa' xogħol. Imma issa Settembru qegħdin. Settembru. Għandi d-data fuq il-laptop kieku taħseb li ma narax jien ċaffarijiet daw. Marelli, Settembru, għalek għat iċempel offendini, mela. Għanna kif naħseb aħjar ħalluk taħdem x'taħseb Vinhi. Ejwa, ħallini għaxen kien it-fixkan inkella. Kurzita isma' fejn qed taħdem bħala posta xogħol? Mela, leħi, lem kastijat. Min hawn nixtieq nerġa' nfakkarkom f'xi ħaġa utli li kont għamilt tajjeb tiftakar meta baddak ix-Sugarman sibt l-ewwel persuna u għatlu kif nistgħu minn Sugarman nagħmlu basket. Issa dakinhar kienu rieni u hawnhekk qed intaraw il-filmat kif tista' tuża dublett tal-mara tiegħu biex tbiddel. Issa jiena ħanedilkom xi ħaġa utli u faċli. Kemm il-darba? Irġiel, ħanejda l-irġiel. Irġiel. Kemm il-darba l-mara tgħidlek sewwi u li laqtu tal-borma. U ma dak jissewwa. Jien qalalek u qatt ma narawx nagħmlu. Jiena ħankun qed nurikom kif tistgħu tigwadanjaw 4 punti mal-mara u tifrankaw il-flus għax ma jkollokx tixtri set borhom ieħor. U ħankun qed nurikom kif meta jinkisrilkom il-handle
Ista, forsi ma tarbuħx. Mela naqbad taf li xkun li l-lum il-ġurnati b'għawali. Għu għat nablu. Toqbu. Uża bicċa għodda, tista tara kif għat għamil il-toqbin. Ndaħlu. Ndaħluħ. Fil-borma. Għun jitsekkaw. U għonek għandek il-borma blatu. Issek tajd li pulita, najdlek mux ta' sek, imma tista tuża, immaġin għandek għalqa. Tista tuża, jo farsi għaddalu, għal allura ma toqx tonfa flus. Illum għallimna, illi tal-limtu ġaħġa. Tallimna li vini għab mandek tafdaħ bl-accounts. Jekk marlek latu tal-borma tarmijiex, U biex tiħu dublet tal-mara ġela tilbes dublet meta tmur il-bahar ħalli jkollok changing room. Dakku!